Preview. Preview. Buonasera, buonasera, buonasera. Lecce xejn Inter erba bexejn merħba dan il-programm tal-lejla ta' Mix Zone fejn illum ħanitkellmu fuq Lecce Inter, Manchester United Fulham u Arsenal Newcastle. Nibdew bil-logħba però illi Champions tal-Italja, Champions futuri tal-Italja biex nkunu preċiżi, għamlu inkweldi Lecce llum fej pratikament għamilna xalata u irbaħna konfront ieħor illi jien qatt ma kelli dubju li ħanirbħu minkejja l-fatt li kellna 7 players titolari nisin. Min għax sospiż, min għax turnover u min ukoll għax kien imweġġa. Llum rajna lil Awdero minn flok Sommer, difiża prattikament ġdida, Carlos Augusto u juhu post Bastoni minnaħa l-oħra labbisek flok Pavard, il-ġnub kienu differenti wkoll fejn kellna Di Marco lab titolari orajtu naħa l-oħra kellna Dumfries. Bitlit sorpriża f'nofs il-ground, Çalhanoğlu la Pazlani minn floku, la Frattesi flok Barella u quddiem Alexis Sanchez minn flok l-imweġġa Thuram. U forsi kien hemm ħafna anke nibdew jgħidu ma dan riskju, riskja ftit Inzaghi. Vera seta' jista' jkun dik ir-riskju l-aħwa ma rridux ninsew ukoll il-fatt illi l-Inter qed tilab kull 3 tiem għal daqstant ukoll xi ftit ta' turnover trid jew ma trid tagħmlu. U għal daqstant ukoll illejla ċertu bidliet bil-fors kellhom isiru. Biss kienu bidliet li rendew għaliex vera Lautaro skurja dopjetta li bekk tela għal 22 gowl fil-klassifika tat top scorers li jidher li wkoll beħsibna nirbħu apart il-kampjonat. Frattesi illi għal darb'oħra reġa' wera li dejjem hemm sew jekk jibda bħala titolar u sew jekk jibda bħala reserv u sew bħala squad player. Frattesi dejjem hemm illum skurja u għamel assist ukoll għal gowl għat-tieni gowl ta' Lautaro. U mbagħad De Vrij bullet header minn corner għal raba' gowl. Dan huwa sinjal tajjeb illi konferma oħra ċara li l-Inter għandha squad depth din is-sena forsi d'eċċezzjoni tal-attakk imma biex nkunu korettna kollox illum Sanchez lab tajjeb. Jiġifieri m'għandniex il-Gergu, orajt il-Lecce kellhom il-mumenti tagħhom ukoll, imma illum speċjalment wara t-tieni gowl kellna passiġġata li wkoll komplet tikkonferma is-superjorità netta illi l-Inter għandhom fis-Serje A alla faċċa ta' min kien qiegħed joħlom li l-Juventus se jagħmlu d-double. Tajjeb hekk? Mela,
li naraw naqra nikkonsulta naqra n-notebook ħa naraw naqra nixxi punti fl-ewwel ħaf kont naqra konċernat b'ċertu passaġġi li ma kinux preċiżi għal kollox. Rajna wkoll id-debut ta' Żagħżugħ Akin Samiro ma kellux 10 minuti ħżiena lanqas dan iż-Żagħżugħ. Le mill-bqija fimni. Awdero darbtej li kellna bżonnu għajjat preżente. Voldiri ma nixxingegru dominanza assoluta għal darbohra f'din il-logħba. Issa ħarsitna tmur għal-logħba ta' nhar l-erba' li ġej kontra l-Atalanta, l-logħba li rridu nirkupraw mis-Super Cup ta' Jannar. Ħankun onest, minix daqshekk inkwitat minn din il-logħba għal fatt illi se nilagħbu home. Voldiri l-Atalanta iva qed jilagħbu tajjeb, imma jiena nemmen illi għandna biżżejjed biex jekk speċjalment nilagħbu full team noħorġu b'3 punti. Jiena bħalma dejjem ngħid li tilab sabiħ huwa importanti. Imma jekk hemm il-darba fil-futbol Taljan ma jeżistix il-goal difference li tirba wieħed b'xejn huwa biżżejjed. Ma jimpurtax, l-importanti huma t-3 punti. Jien naħseb minn dal-kwartett tal-logħbiet li qed fadlina sal-waqfa ta' Marzu l-unika logħba li qed tinkwitani hija Bologna Inter nafu ġewwa Bologna xi problemi għandna l-Inter Bologna qed tilgħab tajjeb ukoll bil-ħaq. Nixtieq nagħmel applaws b'mod ta' bil-ħaq proset u grazzi lil-Lega Calcio tal-li ġobha tpoġġi Bologna Inter fl-istess ħin tal-Grand Prix tal-Arabja Sawdita. Proset, keep it up. Stajtu tajtu ilna l-ġimgħa l-logħba ta' kien ikollna l-menu ġurna toħra bħal Napli biex nistriħu għal Madrid u nippreparaw il-logħba ta' Madrid sew. Well done. Parti li komplikajtu l-sibt, imissa fuq il-logħba nitkellmu żjed il-qudiem. Għalissa l-attenzjoni tagħna trid tkun fuq Atalanta Inter. Kif messaġġi li qed nara hawnhekk Glenn Caruana Għanda Inter proset il-pers kollha li llum għamlu logħba kbira, qed jenxwieq għalina li Sanchez oġbu llum, naqbel miegħek qed jien Sanchez kellu logħba tajba llum, u iva xogħol dina bil-limitazzjonijiet tiegħu, u Voldiri importanti li bej Sanchez u Arnautovic jibqgħu jaqduna sakemm jerġa' jidħol it-tikus. Manuel Gauci, is-sigrit Tanzaghi li jibdel u l-plers iżom kontent u bekk iżom laqda fit-tim. Dan il-vantaġġ jagħti iżjed konfidenza u bekk it-tim ikun jista' jippreserva l-ewwel tim għal UEFA Champions League. Importanti ħafna, anzi nazzarda ngħid li din hija waħda mill-ħafna raġunijiet għalfejn jien qed nemmen li l-Inter tista' tirbaħ iċ-Champions League din is-sena. Għaliex għandna skwadra qawwija, skwadra maquda u skwadra fejn jekk għandek bżonn isserraħ lil Barella taf li tħel Frattesi, jekk trid isserraħ lil jekk weġġalek Acerbi taf li għandek il-Devrej qed jaqdik u Voldiri din hija raġuni fejn jiena nemmen illi nistgħu nieħdu Champions League din is-sena. Mela, mill-bqija jiena m'għandix iżjed xi nżid l-aħwa. Issa se mmorru għal waqfa qasira ta' riklami, hawnhekk insellem il-Clayton Farrugia li qed jgħidilna tim kbir u qalb kbira 100% bil-ħaq. Għax qed niftakar f'kumment qed niftakar f'xi ħaġa bħalissa qed nara l-isem Joseph Brinkat li qed jara din il-logħba. Wara l-logħba sieħbi Joseph Brinkat li minn hawn nixtieq insellem għal ħaġa tajba ħafna f'din waħda mill-ħafna chats li għandi bejn il-ħbib tiegħi interesti, qed tara kif isir it-turnover sur Pioli. Int li mort tibki wara Monza Milan u tnewwaħ għax għamil kellek tagħmel it-turnover u spiċċajt qrajt erba' dik id-differenza bejn tim kbir u tim tiegħek sur Pioli. Illi inti tagħmel it-turnover u taql erba' u aħna nagħmlu t-turnover sewwa u l-erba' intuhom mutna ilgħu qed tifhem sur Pioli bil-ħaq insellimlek u nistenniek fil-21 ta' April f'ġurnata fejn jista' jkun li tinkiteb l-istorja
għaliex hemm potenzjal ukoll li nirbħu t-tieni stilla fid-derby u dik tkun l-apoteożi tal-istaġun ħbib tiegħi. Qed nixekluna proset bħal dejjem tal-analiżi tal-logħba tiegħek, grazzi lilek Anthony, Carmena Bella, Grande Inter. Nsellem ukoll lil dawn is-segwaċi li qegħdin jiktbulna, jiena mill-bqija m'għandix iżjed xi nżid ħbib tiegħi. Issa waqfa qasira ta' reklami, warajja jidħlu Oliver Xikluna bil-logħba Manchester United Fulham. Manx. Titilfu ċertu plejers u tmorru l-baħar. U Kerċ Cambria show li taw l-Arsenal kontra Newcastle u qegħdin nitkellmu fuq futbol Ingliż ippermettuli nifraħ lil Julian Grishti u lis-supporters tal-Liverpool rebħa li għamlu illum fil-Carabao Cup. Julian Grishti ikellimna għada fuq din il-logħba b'maġġor bħalissa jagħti l-imkien f'Malta jiċċelebra dan is-suċċess. Insomma, jiena ħanqaf hawnhekk għalissa, ħudu ħsieb, sempre forza Inter u il-programm ikompli b'waqfa qasira ta' reklami. Ibqgħu magħna għaliex warajja jidħol Oliver. Take care. Ivvota l-individwu li tixtiequ jirbaħ l-unur tal-People's Choice Award fl-64 edizzjoni tal-Għażliet Sportivi Nazzjonali. Il-votazzjoni permezz ta' SMS tagħlaq fl-ofsinhar fit-2 ta' Marzu. Il-finalisti f'din il-kategorija huma Mario Bonello, Atletika, Clayton Castaldi, Pool, Gianluca Ketkuti, Trap Shooting, Brand Spiteri, Kickboxing, Mattias Spiteri, Ibburdjar, Sophie St. John, Ġennastika, Colette Sultana, Squash, Tanisha Thornton, Weightlifting, Rona Sherry, Malta Rugby Football Union. Ir-riżultat se jkun determinat bl-għażla ta' 100% tal-voti bl-SMS. Kull SMS jiswa 150 ċentesmu ta' euro. L-Għażliet Sportivi Nazzjonali, is-Sibt 2 ta' Marzu fit-8 ta' filgħaxija, live fuq TVM Sport Plus. Wasal eluq żmien ommok, missierek, jew xi ħadd minn tal-familja, għandek xi okkażjoni jew xi attività mal-ħbieb u trid issib restorant tajjeb b'ikel ġenwin u prezzijiet qalbut ta' kulħadd, post wieħed għandek issib El-Katalan tax-Xajra fejn issib għażla vasta ta' pizza, pasta, grills u għaġin f'atmosfera b'element familjari. Għal bookings ċempel fuq 21-800-997 jew żur is-sit tagħna għal iżjed informazzjoni. El-Katalan, ir-ristorant għalik. Insellmilkom jiena Oliver Xikluna biex nagħmlu l-analiżi tal-partita li ntlaqet ġewwa Old Trafford il-bieraħ filgħaxija bej Manchester United u t-tim ta' Fulham. Il-tim tal-United l-għanijiet tiegħu kien ovvjament li jkompli jerbaħ il-partiti jekk kif fl-aħħar strisċa tal-logħbiet f'din is-sena kien hemm rekord tajjeb ta' rebħ li jekk toqgħod tanalizza u tħares li l-logħbiet ejja nkunu onesti li element ta' fortuna kien hemm ukoll element li kellek players li reġgħu ġew integrati fit-tim anke wara li kienu bl-inġeri. Il-tim tal-United il-bieraħ fl-opinjoni tiegħi Erik ten Hag seta għażel tim naqra aħjar dejjem nżommu f'moħħna li t-tim għandu numru ta' players li huma injured biex taxxa id-dinja Højlund ukoll u għandu muscle injury u mistenni jibqa' xi 3 ġimgħat barra, jiġifieri dik settina naqra daqqa
ta' ħartax Hojlund kien jgħid jaqbad u jgħin li tim tal-United anki ssib ix-xibka. Il-bieraħ flok Hojlund rajna il-Rashford, però fl-opinjoni tiegħi wkoll Rashford din is-sena ma tantx spikka bħala plejer, bil-kontrarju għas-sena li għaddiet ma nafx ġralu Rashford. Il-bieraħ nistqar ġifieri minn ra l-partita. Il-partita kienet tal-Fulham, ma kienx tat-tim tal-United. Il-Fulham ħaqhom jerbħu l-partita, kienet tkun misruqa fl-opinjoni tiegħi, anki għalkemm kont inkun kontent li kieku żammejna draw bil-gowl li għamel Maguire fl-aħħar, però fl-opinjoni tiegħi u fil-futbol importanti li nkunu onesti anki meta nagħtu l-opinjonijiet tagħna ma kienx meritata li id-draw, ġifieri meritata telfa, puntu basta. Żball li naħseb għamel Ten Hag il-bieraħ li qabad u ħareġ tifel tista' tgħid nirreferi għal Forsin bdieħ bi pressjoni ta' logħba fil-Premier League, forsi ma tantx għandu esperjenza ħlif għal-partita waħda, mhux żball li laqas laba kollha fil-Premier League. Kont nilab plejer iżjed ta' għalkemm slow imma għandu iżjed esperjenza, kont nilab il-Eriksen minn flok jiena ġifieri kieku. Minix coach, just l-opinjoni personali tiegħi, imma l-bieraħ rajna tim jistragilja ħafna. Nirringrazzjaw li kien hemm Onana li naħseb jiena kien hemm fil-partita, ġab żewġ saves tajbin ħafna, għax kieku l-iskwer kien ikun differenti minn dak li rajna. Garnacho kien l-aħjar plejer tal-partita fl-opinjoni tiegħi, prova wkoll javvanza u jippressa u jsib ix-xibka. Chances mitlufin ħafna midrabi, il-United anki fil-aħħar logħbiet li rajnihom jerbħu jitilfu ħafna chances u dik xi ħaġa inkwetanti. Hemm bżonn rebuild sħiħa, ġifieri għax ma jistax ikun team ma ikollu players injured u players barra ma jkunux ta' kompetizzjoni ma' timijiet bħal Fulham li mingħajr ma naqqas il-mertu ta' Fulham imma l-tim ta' Manchester għandu jkun it-tim ta' Manchester li jiċċallenġja ma' timijiet il-kbar. Jiena biss inħares li Liverpool għandhom kważi 11 plejer barra, però xorta jibqgħu tim li jiċċallenġjaw u għedin fil-qoċċata u jibqgħu fil-qoċċata kemm għandhom players imweġġej. Naħseb jiena bħala tim li nsejħulu kbir, it-tim tal-United għandu l-lejn tiegħu tkun biex nerġgħu niġu f'dik l-istadju. Il-logħba l-bieraħ kienet karatterizzata minn chances li bdew joħolqu il-Fulham u chances li bdew jitilfu kull darba Manchester United. Ma tantx għandi iżjed xi ngħid, ħlief li hekk inħarsu naqra issa iżjed il-qudiem bħalhom ġimgħa ħajkun hemm il-logħba l-partita bejn Manchester United u Manchester City, id-derby ta' Manchester li mingħajr dubju ħad tkun logħba diffiċli għat-tim tal-United, anke considering li għandhom il-players barra with 99.9% jilagħbu b'tim li huwa simili tal-bieraħ. Ma nafx fejn se twassal. Hija vera kull logħba hija storja, imma ma nafx m'għandix dubju li ħad tkun logħba diffiċli immens. Il-logħba ta' wara mbagħad nittama li nibdew nirkupraw naqra, għandna logħb ma' Sheffield United, għandna logħb ma' Brentford, għalkemm timijiet żgħar ma tgħidx tarmihom għax dejjem joħorġu u jagħtu qalbhom kontra t-timijiet il-kbar. Jekk tista' ssejħilna bħalissa tim kbir. Jiena neqpa' nemmen f'dil arma, neqpa' nemmen li anki bil-tibdiliet li se jkunu qed jagħmlu anki l-amministrazzjoni l-ġdida ta' Sir Jim Ratcliffe, it-tim tal-United hopefully wara daw is-snin
sħaħ ta' diżappunt nibdew nibnu tim li nistgħu vera nsejħulu kompetittiv li jikkompeti kontra timijiet ta' ċertu portata kemm fil-Premier League kif ukoll fil-qasam Ewropew. Jiena naddikom għal-reklami nirringrazzjakom u wara se jkun qed jingħaqad magħkom Kert biex janalizza l-logħba bejn Arsenal u Newcastle. Insemmilkom. Partitarji ta' Napoli, partitarji tal-Arġentina, dilettanti tal-futbol in ġenerali, isimgħu sew, Game Breaker se jġib statwa unika ta' Diego Armando Maradona, LP Bede Oro. Din l-istatwa, magħmula mill-ħadid ta' dimensjonijiet 1:10, se tkun disponibbli mill-aħħar ta' frar fl-istabbiliment ta' Game Breaker ġewwa Santa Venera għal prezz ta' €185. Għaldaqstant, jekk tixtieq li jkollok din l-istatwa unika ta' wieħed mill-aqwa players li qatrat il-logħba tal-futbol, fittex ibbukja il-kopja tiegħek ta' din l-istatwa ta' Diego Armando Maradona biex ma toħroġx iddiżappuntat. Game Breaker huwa l-logħob tal-PlayStation, Xbox u Switch. Nilqakom Kert, il-YouTuber ta' Asa, Bagram uħor Mixon, fejn magħkom ħankun qed nitkellem u ndiskuti dwar ir-rebħa tal-bieraħ bej Arsenal u Newcastle. Għana tibdila waħda mill-logħba ta' l-erba' kontra Porto fej rajna l-Jorginho li beda flok Trossard. Bla dubju kellu impatt kbir Jorginho. Fil-filma tiegħi mal-Porto kellu jidħol ħafna qabel u ħadd jaf li we were lacking dawk il-passes fiċ-channels mingħand plejer kreattiv bħalu. L-istess 11 kif qed ngħidu l-bieraħ rajna r-Raja, Ben White, Saliba, Gabriel u Kivior irridu verament napprezzaw l-lob li jilab u kif ħal ir-rwol ta' Zinchenko, verament kif jrid juri l-lob tajjeb ħafna bla skura t-tieni gol tiegħu għall-Arsenal ukoll, kien skura gol sena oħra fl-aħħar tiegħu mal-Wolves. Kif irid ikollu partiti verament tajjeb ħafna, iżhom dak il-bilanċ ma' ċentrali u ma' winger, plejer bħalu li għalkemm għadja li mhux plejer fast. Verament pratikament tajb ħafna ma jqabadx. Nemmen li biex jiddefendi naħseb iwa kemm aħjar minn Zinchenko. Biss però ma binballu ma saqajh nemmen li Zinchenko huwa ħafna aħjar. Fil-nofs rajna Rice, Jorginho u Odegaard. Irdu ngħidu li daw it-trio qed taħallu impatt kbir fin-nofs tal-Arsenal, id-dominanza fin-nofs inkredibbli. Il-pressing, mod kif nirbħu l-ballun, mod kif il-transitional play, kif indawru l-ballun, hija tal-bliħ bħalissa. Qudiem rajna l-Havertz, Saka u Martinelli, bla dubju, tlieta huma verament għaddejjem minn l-aqwa forma bħalissa. Wara Dubai għadna mbidin dis-sena
bis-sena 2024. Niskurjaw ħafna wkoll ġifieri illum il-biera, skużawni, 4 gowl oħra, lajna gowl, verament ma kienx ħaqna naqlaw imma skurja player li kien magħna Joe Willock u għamel gowl sabiħ ħafna wkoll. Newcastle qatt ma dieru perikolużi fl-logħba sieħa, ġew fil-ground tagħna bħal timiet oħra u verament kienu all over the place. Tajnilhom il-liżak mill-logħba mill-ewwel bil-kiem bdew iduħ blalen u beda jipprova iżomm il-ballu biex jagħti nifs lil sħabu, però bla dubju qatt ma tajnihom nifs. Il-pressing tagħna kien fenomenali, rajna dak il-pressing bej Odegaard u Jorginho, Rice jikkaverjhom mill-ewwel, il-wingers jitlu lejn in-nofs biex jalqu l-ispazji minn quddiem mill-final third tal-ground ngħidu. Minnu għamilna xar minuti literalment nilabu fil-ħaf tagħhom, kulħadd jaf li il-futbol tagħna huwa verament formidabbli għalija fl-opinjoni tiegħi ftit right dimit fl-Ewropa mhux fl-Ingilterra ħana jagħmel statement ftit right dimit fl-Ewropa jilagħbu futbol nilagħbu aħna il-one touch passing li klabb bħal Arsenal wieħed jaf kemm hu renomat li jilgħab dak it-tip ta' futbol. Żgur li ħatkun jibsa kemm l-Ewropa kemm għal-lig, però nemmel dat-tim għandu futur sabiħ u nemmel li tazza maġġura edha fil-viċin. Kulħadd jaf li jonqosna attakant żgur u tkun attakant goal scorer li dawk il-20 goal fi staġun. Nfallu ħafna chances ukoll għalkemm qed niskurjaw xorta nfallu fl-opinjoni tiegħi bieraħ ma' Newcastle kellna fejn niskurjaw tal-inqas 6 goals kollox fl-opinjoni tiegħi. Kellna clear cut ukoll ta' Havertz, rana dik it-tackle ta' Xer. Irridu wkoll il-mertu ntuħ il-set piece coach tagħna, Nicolas Jover, skurajna 19 goal minn set piece dis-sena. Żgur li dal-coach fi training jaħdem ħafna mal-players għal-mod ta' kif nagħtu l-corners u free kicks. Bija skurajna 10 goals minn corners, ora tista' tgħid 10 goals kienu, però l-ewwel goal kien autogoal, tieni goal ħadu Kivior. Kienu perikolużi, kull logħba qed nilagħbu, ħonku ħadja fil-forma tagħna, verament ftit timijiet ġew dis-sena u ħadu l-punti massimi ġol-Emirates. Fl-Omeni kienu West Ham, tista' tgħid naħseb, l-unika tim li ħa 3 punti. Kulħadd jaf dik il-logħba kemm ma kienx ħaqna nidilfu. Bispero dak il-wall football li sometimes football iskru l-logħba niddominaw u tlifnija konna. Irdu nħarsu għal-lob li ġejjin, għandna Sheffield, għandna Brentford home, għandna Porto, logħba li mistennija ħafna, irdu żgur nerġgħu noħorġu kif ġna l-bieraħ għalihom biex ndawru il-leg. Il-bieraħ ukoll pattajnijom Newcastle, kulħadd jaf ġara fl-ewwel leg dak il-gowl li verament kien passata kbira, kellu jitkeċċa minn 3 deċiżjonijiet f'azzjoni waħda, ġifieri il-bieraħ żgur tagħhom risposta. Qed qalu wkoll wara l-logħba li il-livell kien differenti bejn l-ewwel leg meta labna away u l-bieraħ. Fl-opinjoni tiegħi u ħanerġa' ngħid l-statement ftit timijiet qed jilagħbu bħalna u meta ngħidulkom timijiet temnuni laħwa ftit timijiet jilagħbu futbol bħalna. Mhux ġast għal mod ta' kif qed nattakaw manka kif niddefendu, kif nantiċipaw il-logħb mill-ewwel, nirkupraw il-ballun, il-fullbacks ma jifqux jiġru u jikkaverjaw lura. Nattakkaw b'6 ġast taħallu ċ-ċentrali biss fuq wara. It-tim sħiħ ikun fin-naħa tan-nofs tal-ground tal-avversarju. Il-bħaġena kellna tal-inqas krajtsew eżatt
Għandna 76 ta' ġes fil-kaxxa Newcastle mhix ċajta laqqas. Ħin kollu ġejjin minn mal-flex bdejna niġu narrow nerġgħu morru wide. Il-biraħ konna aktar diretti minn meta minn Porto kon bina morru ħafna aktar sideways, ma bdejniex noperaw. Il-biraħ bdejna operaw minn nofs u dan il-mertu jgħidu Jorginho. Jorginho huwa verament player intelligenti ħafna. Żgur fuq minn għaddej ħaqqu jkompli jilgħab u jibda. Hemm bilanċ tajjeb bejn u bejn Rice player strumentali. Inna nejdu għadi, nejda video għara video, 100 miljon verament kienu misru għalija għal dal-player kbir, drive bil-ballun, mod defensiv, mod ta' kif jattakka. Għat set pieces u koll, dal-player all-rounder u zgur ħaqqu l-mertu kollu koll timsieħ fuq għandij. U l-mertu Ryan Klose, kulħadd jaf li Ryan fil-bidu l-ewwel jiena konċettu ħafna fuqu. Nemmel li xorta nemmel li Ramsdale bħala shotstopper u aħjar, però mod ta' kif rridu jila partita jisek għandek player fl-opponent tiegħi tajjeb ħafna bżgħar Ryan ma tistax tgħid xejn. Jisek għandek difensur fl-opponent tiegħi għal ta' fejn ikun Veri qabad u koll għax lajna ġiġ gol zek dis-sena u koll tortew li qabad barra biex għam barra għaxħab pala positioning ġifiri kull tan tkun iktar alert biex ma jqabadx. Rridu nistennew issa naraw se jiġri għal-kampjonat, nemma jkun kampjonat close rajna City u Liverpool u koll u għad jaf daw timiet u koll li żgur li bħaqqhom ukoll komplu jiġġieldu għat-titlu, speċjalment Liverpool fuq Liverpool u aħna l-aqwa ġiex timijiet li hemm bħala lob, City kulħadd jaf li huwa l-aqwa tim fl-Ewropa, biss però dis-sena rajtu naqqas ħafna bħala lob tikkomparhom magħna u mal-Liverpool. Irridu nistennew naraw se jiġri, kulħadd jaf li ġejjin xebgħa lob ġurġin u ħanitlu f'moment kruċjali għall-istaġun. Mela, grazzi, nistenna nissemmija kollha, nixtieq ringrazzja l-sponsors tagħna li huma l-Catalan Game Breaker, Spaces u The Barber Room. Infakkar in-nies li dal-programm tistgħu ssibuh fuq YouTube channel tagħna Kamra Sportiva. Migżom jew tornata tnejn fit-8:30 bil-relazzjoni ta' Milan-Atalanta fejn San Joseph Magri u ħanaraw id-dibattitu wkoll bejn Karim u Julian il-final tal-Carabao Cup bejn Chelsea u Liverpool. Grazzi u sami kulħadd.